Il-vizzju ta' droga kapaċi jaqleb il-ħajja ta' dak li jkun ta' taħt fuq fil-waqt li ħalli riperkussjonijiet serji fil-ħajja tal-individwu u dawk ta' madwaru. Vizzju li sfortunatament mhux kulħadd jara f'jelbu, anke għax mhux faċli jsir l-ewwel pass lejn l-għajnuna disponibbli għalfejn ansieħ. Kru ta' One News tkellem ma' Daniel Mallija li qasam magħna l-istorja tiegħu dwar kif illum il-ġurnata bl-għajnuna ta' Caritas Malta irnexxielu jieħu ħajtu lura u jaqbad it-triq it-tajba. Daniel li f'ħajtu mesma' kull tip ta' droga beda jabbuża minnha ta' 16-il sena fejn mill-ewwel drink qaleb fuq l-smoke u ta' 18-il sena beda jieħu l-eroina. U spjegalna kif l-eroina ħalli effetti koroħ ħafna fuqu, tant li filgħodu kien iqum bla saħħa ta' xejn u jekk kien jiftaħ il-kexxun u ma jsibx kien jispiċċa ma jmurx għax-xogħol u jdur għall-mistura u għalhekk il-vizzju baqa' jikber. Għalinna wkoll li meta kien jitla l-parties kien jispiċċa jdur għall-ecstasy u l-kokaina. Saħaq kif meta wasal iż-żmien li jirriabilita ruħu mal-Caritas Malta, għall-ewwel ma rridx jaċċetta li għandu problema ta' droga u ddeskriva kif id-droga kienet saret tiddomina id-dinja tiegħu u kif beda jara li qed jitlef kollox is-sabiħ tal-ħajja u dawk qribu ħassir tiġa li jfittex l-għajnuna u jdur għat-triq it-tajba. Għal Daniel li rkupru beda minn Mount Carmel fejn aktar tard daħal fix-shelter tal-Caritas u beda l-programm tiegħu. Wara li temm il-programm mar San Blas u mbagħad wara dar Charles Micheli fejn għamel 7 xhur sħaħ. Għalinna kif il-fatt li rriabilita ruħu ma kienx biżżejjed għalih għax taq li jagħmel xi ħaġa għalih innifsu li tagħtih valur iżjed personali tant li ddeċida li jagħmel kors għal coworker mal-Caritas stess, xogħol li taħ sodisfazzjon kbir. Is-sodisfazzjon huwa kbir ħafna. Niftakar meta kelli l-interview insomma u rrid nagħmel bħala shadowing u għadni niftakara ċara ta' kristall. Tilha bil-karozza biex imur nagħmel l-ewwel 5 sigħat esperjenzat. Mela fil-li tiela niftakar jien ili klin issa kważi 6 snin ilu bil-bagalji biex nibla programm. U għaddejt mill-istess triq apposta li jien ħammur darba ħan naħdem mal-Caritas mhux biex nirriabilita ruħi, ma biex ngħin il-ħadd ieħor. Minn dakinhar il-hawn Daniel qatt ma ħares iżjed lura u llum iħoss li jinsab fil-kontroll ta' ħajtu u qed igawdi ħafna affarijiet li spiċċa tilef f'perjodu ikraħ ta' żożitu. Daniel hu eżempju wieħed ta' żgħażagħ li sabu kull sostenn possibbli minn Caritas Malta li tispeċjalizzaw taħdem biex tpoġġihom lura fit-triq it-tajba. Ta' min isemmi li Caritas Malta qed torganizza maratona ta' ġbir ta' fondi bit-tema importani is-sibt li ġej bejn il-11 ta' filgħodu u l-11 ta' bil-lejl u se tkun qed tixxandar fuq l-istazzjonijiet televiżivi kollha. Is-servizzi Caritas huma kollha b'xejn u min isegwi l-maratona u mħeġġeġ jikkontribwixxi permezz ta' donazzjoni bit-telefon u medji oħra disponibbli. Donazzjonijiet jistgħu jsiru wkoll permezz ta' PayPal jew fuq is-sit uffiċjali tal-Caritas. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' jsegwi l-midja soċjali ta' Caritas Malta.